ħasbu bis-swit il-ronfon kif tbatti x-xemx sajfija. Insellmulkom u nilqawkom għal episodju ieħor mis-sensiela ta' etimoloġija. Il-programm fejn nozzu f'nisel il-kliem biex nifhmu aħjar l-istorja tiegħu. Din il-ġimgħa se nitkellmu fuq kliem li etimoloġikament huwa interessanti ħafna u bejniethom insibu xebħ għax kollha kemm huma ġarbu dak li fil-lingwistika insejħulu tibdil fonoloġiku, jiġifieri ikun ġarrab bidliet żgħar fil-ħoss tiegħu. Infatti, fl-ewwel rokna tal-programm Dwayne Ellul se jkellimna fuq il-pari Alziet u Sarwan, waqt li fit-tieni parti tal-programm Joseph Brinkat se jkellimna dwar il-pari Asrija u Gastra. Ġieli osservajtu l-ismijiet tat-tipi differenti ta' ħwejjeġ li nilbsu ħadnihom minn bosta ejjuni fil-lingwa tagħna. Għandek ismijiet li ħadnihom mill-Arbi, mill-element Rumanz, b'mod speċjali mit-Taljan u mill-Isqalli u anki mill-Ingliż. Ejjew insemmu xi ftit minnhom. Għandek il-qmis, is-sidrija u ż-żarbun kollha ġejjin mill-Arbi. Imbagħad insibu kliem bħal ġlekk, beritta, ġakketta, xalla u kappell li l-koll ġejjin mir-Rumanz. Waqt li kliem bħal boots, shorts, jeans, tracksuit, hoodie u coat ġejjin mill-Ingliż. U l-kelma Alziet li se nitkellmu fuq għallum tafu minn fejn ġejja? Xi ngħidu mbagħad għall-espressjonijiet ħelwin li għandna bil-kelma Alziet? Ma tantx kompliment jekk lil xi persuna ngħidula li ma tistax tara Alziet għax sinjal li tkun tħobb tiġri wara l-irġiel. Issa ħallija li anke n-nisa jilbsu l-qlieset, imma tipikament jekk ikun ir-raġel li jħobb jiġri wara n-nisa ngħidu li ma jistax jara dublett. Hawn ħelu ħafna li fih xtomod huwa meta l-qalziet tal-missier jiġi lil-liben, il-missier jista' jmur jindifen. Missierijietna hawn ridu jfissru li meta tfal jikbru, is-saħħa tal-ġenituri ma tibqax daqshekk effettiva u donnom jibdew jitilfu l-awtorità tagħhom fuq uliedhom għax ma tkunx daqshekk faċli tiddixxiplinhom. Hawn ieħor interessanti li jixet il-mentalità ta' niesna huwa taħdem u tistinka u l-qalziet dejjem bla ċinta. Dan ifisser li l-fqir jagħmel x'jagħmel, diffiċli jirranġa l-qagħda ħażina li jkun jinsab fiha. U xi ngħidu għall-qawl l-iskarpa dejjem bżarbun imqatta. Ġieli smajtuh le? Qawl ieħor simili tiegħu il-ħajjat qalziet u mraqqa. Dan jintuża b'referenza għal dawk in-nies li tant għandhom x'jagħmlu. L-ewwel jaqdu lil ħaddieħor u mbagħad ma jsibux ħin għalihom infushom. Tlaqna nilbsu l-qliesiet tal-qalziet u naraw ftit Dwayne Ellul x'għandu x'jgħidilna fuq l-etimoloġija ta' Alziet u Sarwan. Ħan nitkellmu fuq il-Alziet u s-Sarwan u ħanibdew biċċa u ħanibdew minn Alza. Alza, l-etimoloġija tagħha hija Taljana. Ħadniha mit-Taljan, kalza li fit-Taljan għandha l-istess idea ta' stockings. Tajjeb mela ħata tas-sieq li tista' titlanka sal-fuq sew mill-irkoppa. Li ġara mbagħad li fil-Malti kellek adattament fonoloġiku tal-k fit-Taljan tinkiteb si li bil-Malti ssir e. Jien naf allura għandek kassata pereżempju fl-Isqalli bil-Malti ssir qassata. Hekk għandek korte fit-Taljan issir qorti bil-Malti. Għandek dejjem il-k li ssir e. Għandek kastanja pereżempju li ssir qastna. U għandek ukoll kalza li allura saret alza. Issa, minn alza mbagħad kif morna l-Alziet. Hawn min jargumenta li bħalma ngħidu ħawħa ħawħiet, baqra baqriet u l-bqija minn hemm żviluppat alza Alziet. Imma fir-realtà llum bil-Malti modern għandna l-kelma alza li tfisser tirreferi għal parti waħda tal-Alziet jew tax-xorts jekk trid, li hija non femminil singular, alza waħda, alza twila, alza qasira, eċetera, u għandek il-plural mbagħad liezi. Jiġifieri allura Alziet ikun fih żewġ tiqliezi tajjeb ġeneralment. Issa, imma fit-Taljan il-kelma kalza ma tfissirx biss stocking, imma tista' tfisser ukoll sokk. Dik li għalina aħna nsejħula kalzetta. Aw min isejħilhom peduni wkoll. Allura ġara għad-diminuti, mela inti fit-Taljan kellek kalza. Imma Taljan mbagħad trid jagħmel id-diminuttiv. Mela għandek il-kalza li hija twila u għandek il-kalzino. Mela dak li għalina huma kalzetti. Jew kalzetta.
ċerti dizzjonari din kalzetta fit-Taljan jagħtuha bħala reġjonali, marbuta ma' reġjuni partikolari. Issa, il-kalzino u l-kalzetta tat-Taljan jassu samaw fil-qasba tassi, allura huma l-istess bħal kalzetta u peduni kif nużawhom aħna fil-Malti. Issa, qed nitkellmu fuq liecet u jekk inħarsu lejn kif jirreferu għal-kelma qalziet, kif jissejjaħ qalziet bil-lingwi li aħna għandna x'naqsmu l-aktar magħhom sewwa. Naf ġifieri bl-Ingliż għandna trousers, bit-Taljan jgħidulu pantaloni, bl-Isqalli kavusi jew kawzi jew kawusi. Bl-Arbi qalziet jissejjaħ sirwal. Sirwal. Issa. Forsi tista' iddoqqilna xi qampina din f'moħħna x'imkien għaliex il-kelma sirwal fil-Malti antik kienet teżisti. U de soldanis u vassalli li huma li għamlu d-dizzjonarji tagħhom dawn fis-seklu 18, de soldanis jagħtiha bħala qalziet sirwal. Vassalli jagħtiha bħala qalziet wiesa'. Issa, bil-Malti modern, kellek il-un li għandek ġara adattament fonoloġiku fejn il-sarn, mela m'għadniex ngħidu sirwal, imma sirna ngħidu sarwan, u issa l-kelma tibda tagħmel ħafna aktar sens. Għaliex il-kelma sarwan, illum nużawha biss fil-frażi fossilizzata l-abra tas-sarwan. Li l-għan tagħha kien propju li kienet anzi qabel il-labra tas-sirwal. Il-labra li kienu biha iżommu jorbtu l-qalziet sew mal-qatt. Bil-Malti allura il-labra li żomm is-sirwal il-qalziet bl-Arbi f'posta saret labra tas-sarwan li llum nużawha għal affarijiet differenti wkoll. Issa li smajna tarif fuq kif il-kelma kalza ġiet qalza u sarwal ġiet sarwan, se naraw ukoll kelma oħra li ġarbet proċess simili fil-ħoss tagħha matul iż-żmien. Joseph Brincat se jurina kif il-kliem qasrija u gastra li l-kol ġibnihom mill-element rumanz bħall-kelma qalziet inbidlu ftit matul iż-żmien. Sa ġimilu stess, rajna kif il-kelma ċallas ġibnija mill-Arbi kallasa bil-ke saret ċe, waqt li l-klim ċafċaf u ċanfar ġibnihom minn xafxafa u xaffara, fejn ix-xe saret ċe. Dal-proċess u komuni ħafna fil-lingwa tagħna. Eżempji oħra popolari huma l-kliem beċċun u bata li ħadnihom mit-Taljan piċċone u patiri. Imma lura l-qsari u l-gastri. Ġieli osservajtu li etimoloġikament dawn iż-żewġ kelmiet setgħu faċilment kienu identiċi u ġarrew l-istess tifsira. Ir-raġuni hi li l-kliem qasrija u gastra fil-lingwa oriġinali minn fejn ġibnihom, it-tnejn għandhom is-sens ta' dak ir-reċipjent fejn jitkabru xtieli biex ikunu jistgħu jiżżejnu. Madankollu, il-Malti l-ewwel ħal kelma qasrija u kif iltaqa' mal-kelma gastra minflok żamma bħala sinonimu ta' qasrija, bidlilha t-tifsira. Baqa' jassoċja mal-qsari iżda llum spiċċajna nużawha għal dik il-kolonna li fuqha tista' titqiegħed qasrija bi pjanta. Hemmxu nisimgħu aktar informazzjoni fuq dawn iż-żewġ pari, qasrija u gastra. Batti ix-xemx sajfija. Mela, għaw Malta il-kelma qasrija nifhmu biha reċipjent, ġeneralment tont, illi ikun fih il-ħamrija biex tiżra fiha xi xitla, xi pjanta, xi fjuri, jew anki affarijiet oħra li jkunu jista' jkunu affarijiet tal-ikel, herbs pereżempju. Bħal-nanieħ u dal-affarijiet. Issa, għaw Malta mbagħad għandna wkoll il-kelma gastra. Issa ġeneralment fid-djar issib gastra li hija speċi ta' kolonna, kultant tal-linja, kultant tal-ġebel, eċetera, illi fuqha tpoġġi jew qasrija jew vażun għal fjuri. Di ħaġa dekorattiva ta' ġewwa. Daw iż-żewġ kelmiet għandhom storja u kemm qasrija kif ukoll gastra jintużaw fi Sqallija.
Però bużi daqsxejn differenti kif dejjem jiġri. Għax fit-trasmissjoni tal-kelma isir tibdil kultant fonetiku, anzi spiss fonetiku, u kultant anki semantiku, jiġifieri l-ħsieb. Mela, kasirija tintuża fin-naħa tal-punent ta' Sqallija. Fil-forma kasirija, hija ż-żona biex niftehmu ta' Trapani sa Marsala. U tfisser propju qasrija bħal bil-Malti. Però fil-kumplament ta' Sqallija mbagħad, dik li għandna jgħidula qasrija jgħidula grasta. U l-grasta għalihom hija propju qasrija fejn tpoġġi xi pjanta jew xi fjuri. Però mhux vażun. Imma grasta allura kif saret hawn Malta l-ewwel ħaġa gastra. Għandek tibdil żgħir fonetiku tal-konsonanti ishom iċċaqalqu ftit. Grasta, gastra, m'hemmx dubju li hija l-istess kelma. Però hawnhekk imbagħad ħadet sinifikat differenti. Peress li aħna qasrija żammejniha għal dik li hija proprju qasrija, allura mbagħad il-gastra mħabba l-viċinanza taż-żewġ oġġetti, aħna bdejna nużawha għal dik il-kolonna li tpoġġi l-qasrija fuqha. Jintasbu